tal-Latini bil-wiene kollok ġmil il-Malta waħd ixtaqat għal-pwaħda t-nejn flinti uġeja u sejra t-ferra il-mewġ baħeda nu kbir mux darba u t-nejn tinqabat baħar qawwi u krutin mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna fuq baħar kaħlan u nir ta' kuljum narak jien tirġa' minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tgħawdex il-port It-tabija tiegħek tmur tħor Il-gżejjer tagħna taxxa x'intaqsam minn ġol-fligu fejn xewqet il-edew jarqu kull darba rridu dan kien fi żmien il-gwerra x'kien kont wetta il-ħidma kont tiġi bombardjata tal-għadu tkun il-vittma mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna fuq baħar kaħlan u nir ta' kuljum narak jien tirġa' minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tgħawdex il-port kull filgħodu ta' tidmire it-tabija tiegħek tmur tħodd mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna fuq baħar kaħlan u ta' kuljum narak jien tirġa' minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq dritta il-mewġ bajdani għall-imġar tgħawdex il-port kull filgħodu ta' tidmire it-tabija tiegħek tmur tħodd mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna mewġ, mewġ Id-Dgħajsa tagħna